L-iskwadri tas-salvataġġ fit-tramuntana tat-Tajlandja irnexxielhom isalvaw lill-aħħar subien li kien fadal qalb-għerien ta' Tam Luang wara jiem ta' ansjetà u qtieħ il-qalb kbira. Dan wara li s-subien membri ta' tim tal-futbol u l-coach tagħhom kienu ilhom maqbudin fil-kumpless tal-Arena għal 17-il jum bis-sitwazzjoni tagħhom tqanqal interess madwar id-dinja. Fl-aħħar sigħat, grazzi għal ħidma intensiva tal-Buaddasa u ħaddiema oħra, setgħu jinħarġu l-aħħar subien mill-għerien u wara li l-ewwel subien tal-grupp kienu ġew salvati fl-aħħar jiem. Il-grupp tas-subien u l-coach kienu nqabdu qalb-għerien fit-23 ta' Ġunju wara li ħalbiet tax-xita fiż-żona fil-provinċja ta' Chiang Rai ikkaġunaw qarar kbar li għalaq l-aċċess għall-għerien. F'din is-sitwazzjoni s-subien ma setgħux joħorġu minn qalb-għerien bl-avventura inizjali tagħhom tinbidel fi ħmar il-lejl. Is-subien li għandhom bejn 11 u 17-il sena kienu daħlu fil-kumpless tal-għerien waqt li kienu għaddejjin b'eskursjoni mal-coach u fejn kienu destinati li jqattaw jiem konsekuttivi fid-dlam u maqtugħajn mill-kumplament tad-dinja. L-iskwadri għall-emerġenzi fosthom il-Buaddasa fl-aħħar jiem kienu għaddejjin bi ġlieda kontra l-ħin waqt l-impenn biex jinħarġu s-subien u l-coach minn qalb-għerien u fost stennija li t-temp fiż-żona jaqleb kontinwament għall-għar. L-ewwel minn subien li kienu salvati nhar il-Ħadd u t-tnejn għadhom qed jinżammu l-isptar fejn huma rrappurtati bħala tajbin fiżikament u anke minn aspett psikoloġiku. Madankollu huma jridu jinżammu l-isptar taħt osservazzjoni għal tal-anqas 7 ijiem oħra.